F'Mejju li għadda żdied in-numru ta' persuni full-time bi 2.6% meta mqabbel ma' Mejju tas-sena l-oħra. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO turi li sa Mejju li għadda kien hawn madwar 250,000 persuna jaħdmu f'pajjiżna full-time. Kemm in-numru ta' irġiel u anki dak tan-nisa jaħdmu full-time żdied, biż-żieda fost in-nisa hija iktar notevoli hekk kif dawn żdiedu bi 3.3% filwaqt li l-irġiel jaħdmu full-time żdiedu bi 2.2%. L-akbar żieda fl-impjiegi kienet fis-settur privat. Fil-fatt fis-settur privat in-numru ta' ħaddiema żdiedu b'4,514 biex f'Mejju li għadda kien hawn 186,320 persuna jaħdmu full-time fis-settur privat. Il-ħaddiema fis-settur pubbliku żdiedu b'1,551 u ammontaw għal 51,055. L-NSO spjega li l-ikbar żiediet fl-impjiegi kienu fis-settur tas-saħħa u dak soċjali u tal-arti u tal-ispettaklu. Fil-qasam tas-saħħa u dak soċjali fuq medda ta' sena, in-numru ta' ħaddiema full-time tela b'1246 filwaqt li dak fil-qasam tal-arti u l-ispettaklu, in-numru ta' ħaddiema full-time żdied b'1116. In-numru ta' nies jaħdmu għal rashom ukoll żdiedu meta wieħed qabel Mejju li għadda mal-istess xahar is-sena l-oħra. In-numru ta' nies jaħdmu għal rashom tela b'1215 u dawk li jħaddmu n-nies żdiedu wkoll u telgħu b'4850. In-nies jaħdmu part-time żdiedu b'6.7%. Skont l-NSO l-akbar żiediet fl-impjiegi part-time żdiedu fis-settur xjentifiku u dak ta' professjoni.